Bdew jiġu żgumbrati minn Forti Benajsa 4 persuni li kienu ilhom jokkupaw legalment għal 14-il sena. Forti Benajsa għandha l-ogħla protezzjoni mill-awtorità tal-ippjanar. L-azzjoni ta' żgumbrament bdiet il-ħamis wara li l-qorti kkonfermat avviż ta' żgumbrament li kien inħareġ mill-awtorità tal-artijiet. L-azzjoni ta' żgumbrament kienet tinvolvi fost oħrajn uffiċjali mill-awtorità tal-artijiet, id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi, l-Animal Welfare, Transport Malta, is-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali u l-Pulizija. Fl-azzjoni ta' żgumbrament, uħud mill-persuni li kienu qed jokkupaw Forti Benajsa bla titlu identifikaw lilhom infushom u b'effett immedjat l-istess persuni taw aċċess lill-uffiċjali tal-awtorità tal-artijiet biex setgħu jieħdu ritratti jfasslu l-inventarju tal-affarijiet. Dawn il-persuni intrabtu li jneħħu l-affarijiet tagħhom mis-sit u fin-nuqqas ta' konformità se jiġu konfiskati mill-awtorità tal-artijiet. Apparti minn hekk, uffiċjali mill-awtorità tal-artijiet bl-għajnuna ta' uffiċjali mad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi bidlu s-serraturi tas-surturi li kienu msakrin. Dan l-iżvilupp seħħ wara li 4 persuni tilfu talba biex jinħareġ mandat ta' inibizzjoni biex l-awtorità tal-artijiet ma tiżgumbrawhomx mill-Forti Benajsa f'Birżebbuġa. Luigi Vella, Julian Vella, George Vella u Jolene Grima talbu lill promawla tal-Qorti Ċivili biex iżomm lill-awtorità tal-artijiet milli tiżgumbrahom mill-Forti Benajsa. Huma qalu li għandhom titolu validu fuq l-art u ħallsu l-kirja. L-awtorità tal-artijiet irribattiet billi qalet li huma m'għandhom ebda titolu fuq l-art għax inkrieta għal skop kummerċjali li kien it-trobbija tal-baqar għal-ħalib u mhux għal skop residenzjali. L-imħallef Audrey D'Amico li laqgħet l-argument tal-awtorità tal-artijiet fejn qalet li l-proprjetà kellha tintuża trobbija tal-baqar tal-ħalib biss. Il-qorti għalhekk ma laqgħetx talba l-ħruġ ta' mandat ta' inibizzjoni biex iżomm lill-awtorità tal-artijiet mill tiżgombra lil 4 persuni.